Appell dirett u qawwi lill-Gvern minn 9 assoċjazzjonijiet mediċi sabiex jiġu revokati l-permessi kollha l-avvenimenti tal-massa. Flimkien mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija issa naqdu f'dan l-appell l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Anestetisti, l-Assoċjazzjoni tal-Kirurgi Maltin, esperti tal-ENT, l-Assoċjazzjoni tal-Pedjatri Maltin, it-tobba tal-emerġenza tal-ortopedija u kirurġija, tal-oftalmoloġija, ir-radjologi u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba tal-Familja illi lkoll appellaw għal bon sens u talbu lill-Gvern ta' Robert Abela sabiex iġib is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin qabel l-ekonomija tal-ftit. Ma saħħu li wara xhur ta' sagrifiċċju tiġi innotata żieda fil-każi ta' COVID-19 u għalhekk appellaw sabiex il-Gvern jimxi b'eżempju u ma jinjorax kompletament it-talbiet tal-esperti mediċi. L-assoċjazzjonijiet kollha saħħu li tali avvenimenti għandhom potenzjal qawwi illi s-sagrifiċċju kollettiv illi għamilna bħala poplu jirriżulta fix-xejn f'temp ta' ftit ġimgħat. Appell simili għamlitu wkoll il-Malta Chamber kif fi stqarrija ġie spjegat li d-diskors għan-normalità għandu jsir b'responsabbilità. Ġie spjegat illi fil-waqt li ċ-Chamber mhux kontra l-attivitajiet tal-massa hemm bżonn illi dawn jiġu organizzati bil-miżuri kollha ta' mitigazzjoni kif ukoll li titħares id-distanza soċjali. Saħqet illi dan huwa essenzjali li jsir sabiex ikun hemm progress denju kontra din il-pandemija. Fil-waqt li l-Malta Police Association insistiet illi l-attivitajiet tal-massa għandhom jiġu sospiżi minn issa. Ġie spjegat illi minkejja li persuni li attendu dawn l-attivitajiet jagħmlu dan minn jeddhom konxji tal-fatt li l-virus għadu fostna, hemm uħud illi kollhom jattendu għalihom bil-fors bħal uffiċjali tal-pulizija bir-riskji kollha li jistgħu jħabbtu wiċċhom magħhom għalihom u għal qrabathom. L-MPA insistiet illi ikun inutli nfaħru lil dawn il-ħaddiema u nsejħulhom eroj jekk ma neħdux azzjoni f'waqta sabiex nipproteġuhom u nipproteġu is-saħħa fiżika tal-poplu Malti. Intant, brabta ma dan kollu, l-assoċjazzjoni l-ġdida responsabbli mill-arti u d-divertiment appellat sabiex jiġu sospiżi l-avvenimenti kollha tal-massa illi lan tagħhom huwa illi jattiraw barranin f'pajjiżna. Fil-waqt li saħħu li l-intenzjoni tal-assoċjazzjoni hi li tissalvagwarda din l-industrija lokali u għaldaqstant preżentat numru tal-linji gwida ċari. Dan huwa l-appell li qed isir lill-Gvern minn bosta assoċjazzjonijiet. Appell biex iġib is-saħħa qabel il-but iżda l-għajta ta' Robert Abela tibqa' waħda ċara, għal kuntrarju ta' dak li qed jgħidlu saħansitra id-deputat mexxej tiegħu stess. Se nibqgħu miftuħin riżultati llum ituna raġun. Ħallu ħajnqala. Ħallu ħajnqal iktar. Nirringrazzjaw fuq kollox il-ħaddiema tas-saħħa li jagħmlu sagrifiċċji kbar biex jżammu s-saħħa tal-poplu Malti fuq quddiem. Ejja nirrikonoxxu dax-xogħol li jagħmlu u npattuh lura lilhom billi nkunu responsabbli, billi nkunu prudenti, ħalli nkomplu ngawdu s-saħħa. Francesco Catania, għal Net News.